Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena kważi 72,000 turist ġew f'pajjiżna permezz tal-cruise liners. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li jaraw li kien hemm żieda ta' aktar minn 46,000 turist meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Dan hekk kif fl-ewwel 3 xhur tas-sena l-oħra ġew 25,200 turist permezz tal-cruise liners. Minn din l-istatistika ħareġ li f'pajjiżna fl-ewwel 3 xhur tas-sena ġew 21 vapur ta' turisti. Minn din l-istatistika ħareġ ukoll li fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena ix-xahar ta' Marzu kien l-aktar xahar li ġab miegħu passiġġieri. F'dan ix-xahar imsemmi ġew aktar minn 35,000 passiġġier bil-cruise liners. Dan in-numru ta' passiġġieri jisboq in-numru ta' passiġġieri li ġew f'Marzu tal-2019, is-sena ta' qabel il-pandemija. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll il-maġġoranza tal-passiġġieri tal-cruise liners fl-ewwel 3 xhur tas-sena ġew minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. L-aktar qatt ta' turisti ġew mill-Italja, dawn jammontaw għal aktar minn 17,300, warahom isegwu l-Ġermanja, Franza, Spanja u r-Renju Unit. F'dawn l-ewwel 3 xhur tas-sena ġew aktar nisa mill-irġiel permezz ta' cruise liners, waqt li l-aktar kategorija hija dik ta' bejn l-40 u 59 sena.